Insellmulkom. Dinja xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn ser nibdew mill-ġdid inwaslulkom il-lezzjon divina tal-liturġija ta' nhar ta' Ħadd. Dinja inizjattiva ta' Djoċesi ta' Għawdex bejn l-ewwel ħadd tal-Avvent, jiġifieri l-bidu ta' sena liturġika ġdida, u Pentekoste. Kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija minn dan is-Santwarju Għażiż ta' Omna Marija se nerġgħu nibdew nwaslulkom il-lezzjon divina, riflessjoni fuq il-kelma ta' Alla tal-liturġija tal-Ħadd minn diversi saċerdoti u biblisti għawċin. Nħeġġukom tkunu magħna minn ħadd għal ieħor għal dan il-mument mal-kelma ta' Alla, possibilment billi tiġu fis-santwarju ħalli din iċ-ċelebrazzjoni tkun tassew ħajja u parteċipata. Imma l-benefiċċju ta' tant fostkom illi ma tistgħux tagħmlu dan, aħna qed inwaslulkom dawn ix-xandiriet kull nhar ta' Ħadd permezz tal-mezzi soċjali tad-Djoċesi u anki tat-televiżjoni. Għalhekk ejjew nagħtu bidu għal din l-ewwel lezzjon divina illum illi ftaħna sena liturġika ġdida bil-liturġija ta' dan l-ewwel Ħadd tal-Avvent fis-sena C. Sena illi matula fil-jiem tal-Ħadd se jakkumpanjana il-Vanġelu skont San Luqa. Il-lezzjon divina tal-lum sejra titmexxa minn Dun Noel de Bono. Nagħtu bidu bl-innu tal-bidu.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom u sliem minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu. Mulej Ġesu nrodulek ħajr li jint is-sejt tal-istorja u taż-żminijiet u li tmexxi bi provvidenza il-passi ta' ħajjitna u tad-dinja. Nitolbuk permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tkompli tiftilna qalbna għalik u għall-kelma tiegħek li tagħti id-dawl u l-ħajja. U li fost il-mixi u t-tiġrib tal-ħajja ħarsitna jkunu dejjem aktar fik. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb, il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux x'abdu jagħmlu ħabba ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruħhom ħieġu bil-biża' bil-jobsu ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawmiet tas-smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwa qalbkom u għerfu raskom għax il-filba tagħkom qiegħed qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibux dak il-jum fuqkom għall-arrieda għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jagħmar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u tolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull m'għandu jiġri u tiefu quddiem bniedem. Il-kelma tal-Mulej.
Il-Vanġelu li għadna kemm rajna jagħmel parti mill-kapitlu 21 ta' Luqa, kapitlu li jissejjaħ miktub jew bi-stil apokalittiku ta' letteratura apokalittika. Issa aħna xejn nisemgħu din il-kelma l-apokalissi mal-ewwel ħarsitna tmur għal affarijiet tal-biża'. U xi kultant x'in tisma' din il-kelma donnu hekk taħseb għaliex nisimgħu b'sinjali fis-sema, bl-affarijiet tas-sema li jitqalbu, li jaqgħu, li jispiċċaw, bil-baħar li donnu jibla l-art, u ħafna immaġni oħra illi min kien imur il-quddies tal-aħħar ġimgħat seta' jisma' permezz tal-qari tal-ktieb ta' l-Apokalissi, appuntu l-aħħar ktieb tal-Iskrittura. Ma proprjament il-kelma apokalissi xi tfisser? Apokaljupto tfisser tneħħi lata, tneħħi xi ħaġa li kienet moħbija u tikxifa. Aħna għandna kelma oħra li hija ħafna aktar qrib tagħna li nafuha, rivelazzjoni, tneħħi il-velu. Bħal meta l-arus x'in tidħol l-arusa l-Knisja jikxef il-wiċċ tagħha, jneħħilha l-veru. U hekk nistgħu naraw wiċċa minn tas-sewwi żbuħija tagħha, l-verità tagħha. Allura l-letteratura apokalittika minkejja li donna titkellem b'ħafna simboli, ħafna sinjali, ħafna affarijiet li donnom ma jinftemux u kważi jbeżżewna, sinjali ta' annimali u ħafna numri u sinjali fl-art u sinjali fis-sema. Ma dana kollu trid tikxef minkejja li donnu qed taħbi, trid tikxef affarijiet importanti ħafna. U l-komunità li kienet taqra din l-istil ta' kidba li kien ħafna preżenti fost il-Lut kienet tifhmu għax kienet imdorrija lih. Bħal meta tkun drajt lingwa, inti drajta u tifhimha. Aħna wkoll tu bifer għandna ċertu lingwaġġ apokalittiku anki fil-lingwa tagħna. Pereżempju meta ngħidu Isa waqgħet id-dinja. Fil-verità d-dinja ma waqgħetx. Imma għalik tkun Isa waqgħet għax tkun ġarat xi ħaġa vera gravi, vera kbira għalik. U ngħidu Isa waqgħet id-dinja. Jiġifieri dan il-lingwaġġ aħna nifhmuh u għax hu l-lingwaġġ tagħna, bħalma l-lingwaġġ apokalittiku għal min kien imdorri fih il-komunitajiet kienu jifhmuh. X'inhu l-iskop tal-letteratura apokalittika illi tagħmel parti minnha s-silta tal-Vanġelu tal-lum? L-iskop huwa illi turina li l-istorja tagħna tad-dinja mixja lejn x'imkien, mixja lejn għan. Mhix mixja bla doċċ jiġifieri, imma mixja lejn il-ħelsien sħiħ u definittiv. U din il-mixja qed imexxija min? Alla l-imbiretek. Alla u li timexxi u li bil-mod il-mod jilħaq l-iskop tiegħu. L-iskop li rrebħa fuq il-ħażen u d-dbatija u l-mewt isseħħ għal kollox. U din it-tip ta' kidba nibtet fih dan il-poplu Ludi fi żminijiet diffiċli, speċjalment fl-aħħar sekli qabel it-twelid ta' Ġesu, meta il-poplu kien taħt ħakma kifra ħafna, il-ħakma Griega, li kienet tippersegwita lil-Lot u li kienet tipprova tbiddel il-kultura u l-mentalità tal-Lot biex tagħmilhom jixbħu lil dik Griega. U allura l-poplu qed jgħix fi żmien jew ta' persekuzzjoni, ta' dbatija, jew inkella fi żmien ta' riskju illi inħallu t-twemmin tagħna u ninaqdu mat-twemmin mal-valuri Griegi. U l-poplu qed jgħid u Alla fejn hu, skużi? Alla nsina, Alla qiegħed imexxi l-istorja. Jien nagħmel sew li nibqa' faithful lejn Alla, jew aħjar inħallih u nissieħeb ma' min jidher li hu qawwi, ma' min jidher li qiegħed imexxi ma' dawn
il-ħakkiema Griegi. U allura l-letteratura apokalittika hija letteratura li trid tħeġġeġ il-bniedem jippersevera, ikompli miexi, tinkoraġġih għaliex fil-verità Alla timexxi, Alla għandu pjan u dak illi beda ser iwettqu. Il-bniedem allura mhux abbandunat waħdu u d-dinja mhix merħija fidejn il-qawwiet tal-ħażen għalkemm donnu jidher illi huwa hekk. U fil-każ tal-insara din il-letteratura apokalittika jisu x'inhu ċ-ċentru tagħha, xi trid tgħidilna. Aħna għandna ktieb l-Apokalissi illi minn dan il-ktieb ġej l-isem ta' din it-tip ta' kidba, letteratura apokalittika, imma hemm ukoll silti oħra fil-Testament il-ġdid li huma ta' dan l-istil fosthom ċerti partijiet tal-Vanġeli sinottiċi bħalma hu l-każ tas-silta tagħna tal-lum. Għall-insara din il-kidba trid tgħidilna illi Ġesu qiegħed imexxi l-istorja u ser imexxija sal-aħħar. U li l-ġrajiet kollha ta' ħajjitna tissa li għaddew u li ġejjin kollha kemm huma imdawla mill-ġrajja ta' Ġesu. B'mod partikulari mill-mewt u l-qawmien tiegħu. ċoe il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu issa juru kif għandi ngħix il-preżent u juru wkoll kif se jkun il-futur. Tantu hekk illi il-ġrajja tal-mewt ta' Ġesu hija wkoll kultant deskritta b'letteratura apokalittika. Tiftakru fi żmien il-ġimgħa l-kbira meta naqraw il-Passjoni ngħidu u x-xemx iddalmet u seħħ terremot kbir fil-pajjiż u minn raħ beda jibża u jitwerwer. Qed turina li tiġri xi ħaġa definittiva li se jkollha marka fuq l-istorja kollha tal-umanità. Għax il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu diġà bdew ir-rebħa fuq il-ħażen u fuq il-mewt. Ġesu diġà rebaħa il-mewt u fil-kors tal-istorja qed ikompli jirbaħha sakemm isseħħ ir-rebħa definittiva fl-aħħar ta' żminijiet. Imma mill-ġdid l-insara kellhom bżonn jiftakru din il-ħaġa għaliex kienu qed jgħixu fi żmien fejn minkejja li l-insara jgħidu Ġesu rebaħ il-mewt, il-ħażen u d-dnub, qed jaraw lill-Imperu Ruman illi qiegħed imexxiju li hu qawwi, li qed joħodha kontra l-insara, li qiegħed jippersegwithom, li qed iwarrabhom, il-valuri tal-Imperu Ruman, is-sistema ekonomika tiegħu donna ħakkmet kullimkien u donnu ħadd ma jista' għalija. U allura n-nisrani quddiem dan kollu jgħid Ġesu qiegħed isaltan jew le, rebbieħ jew mhux. L-istorja fidejh jew fidel l-imperatur. U jien nagħmel sewwa li nibqa' faithful lejh imma jiena jgħid jien qed nibża kif ħanejx ħajti illum. San Pawl ifakkar lil Korintin fl-ewwel ittra jgħid għax jeħtieġ li hu isaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. U allura ir-risposta tan-nisrani ftit qabel is-silta tal-lum sal-Luqa jissuġġerixxi min jibqa' sħiħ sal-aħħar, ġe bil-perseveranza tagħkom issalvaw ħajjitkom. Xara waħda minn raskom ma tintilifx jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Ibqa' sħiħ għax Ġesu beda xi ħaġa li se titkompla. U allura aħna nħarsu lejn il-futur u ċ-ċertezza tiegħu għaliex nafu Ġesu x'għamel,
nafu li r-rebħa tiegħu seħħet fil-qawmien u nafu li dak li jwiet iseħħ. Allura nħarsu lejn il-futur biex ngħixu b'mod differenti il-preżent. U ħafna mill-affarijiet li jissemmew għal dak li se jseħħ fil-futur aħna wkoll nesperjenzawhom fil-preżent. Għax ir-rebħa ta' Ġesu saret isseħħ illum u tibqa' sakemm isseħħ b'mod definittiv. Kważi kultant Ġesu jagħtina kif taqbad tgħid idewwaqna dak li mbagħad se jdewwaqna b'mod sħiħ fl-aħħar. L-Ingliżi naħseb jużaw il-kelma a foretaste. Idduq xi ħaġa issa wkoll ta' dak li mbagħad se jiġri b'mod definittiv. Għax Alla iżomm kelmtu. Għax kif jgħidilna wkoll l-Evanġelista f'dal kapitlu 21 ta' Luqa, is-sema u l-art jgħaddu imma klimi ma jgħaddix. U għalhekk issa hekk nidħlu ftit għas-silta tal-lum wara li b'xi mod hekk provajna naraw ftit x'tip ta' silta hi, bliema stil hija miktuba. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħierġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. Ikun hemm sinjali fix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb u l-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. X'kienu jirrappreżentaw forsi aktar milli għalina ix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb għan-nies ta' dari? Ix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb kienu iċ-ċertezzi tagħhom. Inti taf li fost it-taqlib tal-ħajja għada filgħodu se titla' x-xemx, flaxija se tinżel. U imbagħad fid-dlam tal-lejl se jkun hemm il-qamar li se jdawwal il-lejl. U hemm ukoll il-kwiekeb. Kollha kemm huma iċ-ċertezzi tagħna għax jagħtuna direzzjoni. Inti tara x-xemx u taf bewiet ieħor x'inhu u taf ukoll fejn hu it-tramuntana u fejn hu n-nofsinhar, fejn qiegħed. Binar. Bil-lejl tħares lejn il-kwiekeb u jagħtuk direzzjoni jekk miexi fid-deżert, jekk qed tbaħħar fuq il-baħar. Tħares lejn il-kwiekeb iċ-ċertezza tiegħek, is-sigurtà tal-ħajja. Apparti mbagħad illi f'diversi reliġjonijiet pagani, il-qamar, ix-xemx, il-kwiekeb kienu divinitajiet, kienu allat li fuqhom tiddependi il-ħajja tagħna. Allura f'daqqa waħda Ġesu qed jgħid dawn il-qawwiet daċ-ċertezzi f'daqqa waħda jitqalbu, jaqgħu, jispiċċaw. X'trid jgħid Ġesu aktar b'dawn l-affarijiet? Il-letteratura apokalittika xi tfisser bihom? Ġesu jrid jgħidilna inti ħsibt li ċerti qawwiet tal-ħażen, ċerti imperi ma jista' lihom ħadd u xejn. Donnu s-saltna tagħhom bla tmiem. Imma se jinżlu wkoll. Iż-żmien tagħhom magħdud. U f'ħajjitna wkoll aħna naħsbu li ċerti nies, forsi ċerti nies li qed jagħmlu l-ħażen, li qed iħawdu, li qed jasruk. ċerti nies li minħabba fihom forsi qed ibatu ħafna oħrajn u tgħid imma dawn meta se jispiċċaw, dawn kif donnu li l-ħażin jirrenja u t-tajjeb le. Kif donnu il-ħażin ibati u it-tajjeb ibati u l-ħażin igawdi, kif? Le stenna bil-mod qatt jaqa' dak li der l-aktar ċert, l-aktar qawwi u wkoll qatt jispiċċa u qatt jinżel.
U dan fl-istorja diġà seħħ. Illum jibqa' jseħħ u għad iseħħ b'mod definittiv fl-aħħar ta' żminijiet. Imma mhux hekk biss, imma anke f'ħajjitna aħna għandna diversi sikurtajiet, diversi ċertezzi. Għandna ċertezza xi kultant tar-relazzjonijiet, tal-imħabba, għandna ċertezza xi ftit tal-pjanijiet tagħna, għandna xi ftit iċ-ċertezzi tal-ġid, tal-flus, għandna xi ftit iċ-ċertezzi ma nafx tal-fama, jafuk bħala bniedem tajjeb, rispettabbli. U f'daqqa waħda xi kultant fil-ħajja jiġri li dak ċertezzi tagħna li fuqhom nibnu ħajjitna jaqgħu jispiċċaw. F'daqqa waħda relazzjoni tispiċċa minħabba infedeltà, tispiċċa xi ħadd sab il xi ħadd ieħor, tispiċċa f'affarijiet marru ħażin, tispiċċa x'tiġi l-mewt xi darba u tifridna. U kapaċi l-fama tispiċċa, iċ-ċertezza tal-fama, iċ-ċertezza tad-dera kapaċi tispiċċa f'ħakkatajn, iċ-ċertezza s-sigurtà tas-saħħa kapaċi tgħib f'sekonda. U allura xi kultant f'ħajjitna wkoll iċ-ċertezzi u s-sigurtajiet tagħna donhom jaqgħu u jispiċċaw. Hija r-realtà tal-ħajja. U aħna ninfixlu u nitħawdu u nibżew. Infatti Ġesu fim minnhom jgħid illum il-ġnus fuq l-art b'qalbhom it-taqtaq ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-sejjes tal-baħar u tal-imwieġ, in-nies ruħhom ħierġa bil-biża' quddiem dan kollu. U mbagħad il-Vanġelu jippreżenta wkoll l-immaġni tal-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. Fil-mentalità ludija, fil-mentalità semitika u anke sa ċertu punt għalina, il-baħar x'inhu xi kultant fil-maltemp ngħidu baħar li jrid jibla l-art ngħidu. Ċejsu l-baħar tantu qawwi li jrid jiblana. Il-baħar hu simbolu qawwi tal-mewt għaliex faċli jibilek, faċli tereq u meta tereq ma jsibukx, ma tafx sar minnek. Tara s-swiet tal-baħar font u jwerwrek. U allura l-immaġni tal-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ hija immaġni li donnu issa il-baħar l-ilma se jibla mill-ġdid l-art. Il-mewt donna se ssaltan fuqna u tirbaħna. Mhux ta' bxejn li l-ikbar għadu tagħna huwa il-mewt. U mhux ta' bxejn li lilna l-aktar affarijiet li jbeżżewna huma dawk l-affarijiet li l-aktar nassoċjawhom norbtuhom mal-mewt. Għandna xi beżżana l-aktar. Ibeżżana l-aktar il-faqar meta se nkun l-aktar fqir. Meta mmut ma jibqali xejn. Tbeżżana meta m'għandniex f'kontroll tal-affarijiet, meta jien helpless. Il-mewt l-aktar mument li se nkun bla kontroll, helpless għal kollox. Tbeżżani l-aktar is-solitudni meta nispiċċa waħdi. Il-mument tal-mewt huwa l-mument per eċċellenza li nkun u nħossni waħdi. Ibeżżewni l-limiti tal-ħajja li ma nistax nagħmel u li nagħmel li rrid, il-mewt se jkun dal-mument. Tbeżżana dbatija, ibeżżana l-mart għaliex jista' jwassalna appuntu hemmhekk. Allura din hija immaġni oħra donno il-mewt jiswed taħkem u tirrenja. Imma underlining Ġesu qed jgħidilna stenna ftit, taħseb li l-mewt ħajkollha l-aħħar kelma, imma fil-verità le. Fil-Vanġelu għandna żewġ immaġni vera sbieħ tal-baħar u l-mewt. Għandna l-immaġni ta' Ġesu miexi fuq il-baħar imqalleb, xejn imma id-dixxipli qegħdin fuq id-dgħajsa. Immaġni ara ta' Ġesu li qed jimxi fuq il-baħar. Ġesu li qed jeleb il-mewt. U interessanti li mbagħad Pietru meta jħares lejn Ġesu jista' wkoll jimxi fuq il-baħar. Imma mbagħad x'inra l-mewġ qawwi u r-riħ aktar beża' u ħabat jereq għax ħares lejn il-mewġ u lejn l-irjieħ
u ma baqax iħares lejn Ġesu. U għandna immaġni oħra wkoll fil-Vanġelu mill-ġdejt Ġesu id-darbijiet mad-dixxipli fuq id-dajsa bil-baħar imqalleb, imma Ġesu rieqet. Hija proprju l-immaġni ta' Ġesu li qed fuq id-dajsa imma donnu l-mewġ u ikbar u mhux hekk biss imma Ġesu insina ħallina donnu ma jimpurtax, donnu nesina. Imbagħad Ġesu jqum isikket il-baħar, isikket ir-riħ u jgħid lid-dixxipli dal-biża' kollu għalfejn mela m'għandkomx fidi? M'għandkomx fidi li jiena hawn miegħek u li jiena fidejja l-affarijiet? Naħseb huma żewġ immaġni li xi ftit jispjegaw ħafna l-Vanġelu tal-lum. Infatti Ġesu jkompli u jgħid imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fis-sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Bin il-bniedem hekk hija immaġni qawwija ħafna tal-ktieb ta' Danjeel. Fil-ktieb ta' Danjeel kapitlu 7 naqraw u bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-għomor u resquh qudiemu u taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdu kull ġens u poplu u l-sin. Ħakmietu ħakma l-dejjem li ma tgħaddejx u saltnatu li ma tinqeriġx. Allura l-immaġni li tjuża Ġesu ta' bin il-bniedem hija din l-immaġni li nsibu fil-ktieb ta' Danjeel fl-Antik Testament ta' xi ħadd li ġej u li se jsaltan, li se jpoġġi kollox f'postu, li se jaqret il-ħakmiet ħżina u jqiegħed kollox taħt is-seta u l-providenza ta' Alla l-Missier. U mbagħad ikompli u jgħid meta jibda jseħħ dan kollu intom qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Meta mela allura donnu kollox qed jaqa' u jispiċċa. Meta dak li fuqu serħu l-popli jew dak li fuqu serraħtin sissa donnu qiegħed jereq isir duħħan, jien flok tibżaw titħawwat. Ġesu qed jgħid qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Għax Ġesu huwa aqwa minn kollox, għax Ġesu jsaltan, għax Ġesu jiġi u jien nista' niltaqa' miegħu. Jien nista' niltaqa' miegħu u miegħi. Infatti, kull meta jaqali jew taqali xi ċertezza tal-ħajja li fuqha serraħt u li minn għalija se ssolvili il-problemi u l-biżgħat tiegħi. Kull meta taqali dik iċ-ċertezza jiena issa nista' nibda nserraħ fuq bin il-bniedem li huwa ċ-ċertezza il-vera fuq dak li s-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddejx. U allura meta donnu qed nitlef u meta donnu kollox qed jaqali u meta dak li ħsibt ma wasalx u meta ċ-ċertezza ta' ħajti jebet u meta dak li fuqu serraħt issa donnu qiegħed jaqa' fix-xejn, dan huwa jista' jkun il-grazzja tiegħi illi dak il-mument niltaqa' ma' Ġesu u jkunu issa li jimlili dak il-vojt, dak il-biża', dik l-inċertezza li qed taħkem lil ħajti. Kull meta taqali ċertezza hija l-okkażjoni biex inserraħ fuq iċ-ċert. Ġesu, il-ġebla tax-xewka tagħna. U aħna dan diġà bdejna ngħixuh, diġà bdejna narawh f'Ġesu imsallab u irxu xtaħt. Mhux ta' bxejn illi San Ġwan jgħidilna dik il-referenza u għad iħarsu lejn min nifdu.
aħna lejn dan inħarsu, lejn bin il-bniedem li qed jirbaħ diġà. Lejn bin il-bniedem li ġie biex jifdi, biex jeħlisna mid-dnub, jeħlisna mill-ħakma tal-ħażen, jeħlisna miċ-ċuċati li fuqhom ta' biex ngħidlek ċwieċ li xkultant aħna bnejna u nibnu ħajjitna. U mbagħad Ġesu idur lejna u jgħidilna oqgħodu attenti. Oqgħodu attenti. Interessanti ħafna illi quddiem kollox li qed jaqa', kollox li qed jinbidel, Ġesu jgħidilna għamel xi ħaġa int issa u ħanejdlek x'inhi. Jgħidilna oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom alla-rrida. Għaxu jum li qed jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u itolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tifqu quddiem bin il-bniedem. Oqgħodu attenti minn xiex minna nfusna. Kollox qed jaqa', donnu kollox qed jispiċċa. X'se nagħmel, lejn x'se nagħti każ, oqgħod attent minnek innifsek. Għaliex ġeneralment f'ħajjitna x'inhi t-tweġiba tagħna quddiem l-insigurtà, quddiem il-biża', quddiem il-bidliet, quddiem it-telfiet. Meta l-affarijiet huma tqal, peżanti, meta l-affarijiet mhumiex fidejja, meta l-affarijiet u r-realtà tidher tqila tal-biża', ma nafx minn fejn se naqbad nibda, ġeneralment x'nagħmel? Żewġ risposti nagħtu s-soltu li Ġesu jsemmihom f'dal-Vanġelu. L-ewwel net il-ħarba li naħrab mir-realtà, naħrab minn dak li qed inħoss, li f'kelma oħra naljena ruħi b'xi mod jew ieħor. Qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom. Niskru b'ħafna modi fost l-oħrajn bl-ikel u x-xorb. U niskru xi kultant bid-droga, imma xi kultant niskru billi ma naħsbu f'xejn u qatt, billi għaddejn ħin kollu minn ħaġa l-oħra ma nieqaf qatt, nisker billi niffissa issa fuq ħaġa, għada fuq oħra u nħares lejn dak biss. Niffissa fil-ħela ta' ħin, niffissa f'ħafna affarijiet, niffissa kif se nikseb, niffissaw imma għax inkunu qegħdin naħarbu, inmewtu qalbna. U nipprova ngħix fil-qoxra. U xi kultant inħossu li qed jisu ngħix b'mod superfiċjali fil-qoxra. U xi kultant forsi ngħiduha lil xi ħadd u ngħidha lija stess isu kemm donnu inti vojt bħalissa, kemm hu vojt dak jew kemm vojta dik. Fil-verità ma jeżistux nies vojta jew superfiċjali, jeżistu nies imbeżza. U għax imbeżza naħarbu, għax imbeżza niskru, għax imbeżza naljenaw ruħna. Dik l-ewwel risposta li nagħtu il-ħarba mir-realtà. It-tieni risposta hija il-ħsieb, il-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja. ċe quddiem l-affarijiet li qed jaqewli, quddiem proġett li waqali, quddiem oġġett li tlift, quddiem proġett li mar li żmerġ, quddiem ċertezza li sfexxat fix-xejn, nipprova naħseb u noħloq ċertezza oħra biex minn għalija isserraħli moħħi il-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja. Naħseb l-eżempju per eċċellenza u għal-ġrajja tal-oġol tad-debb fil-ktieb tal-Eżodu. Il-poplu qiegħed fid-deżert li huwa post tal-biża', post mimli insecurities, post fejn m'għandek xejn ċert bħal ħajja tagħna. Kien hemm ċertezza li kien Mosè li tela fuq il-muntanja u ma nafux sar minnu għaddew ġimgħa 2-3 u ma nafux xiġralu. Allura l-unika ċertezza li kellna dak li se jmexxina fid-deżert għax kien jafu Mosè, dak ukoll tlifnieh.
U allura l-poplu x'għamel? Ħoloq oġol tad-debb li qallu se jimxu quddiemek, se jmexxik, se juħsibek. Oġol xi ħadd b'saħħtu qawwi tad-debb il-ellex sabiħ, mimli rikkezzi, ġejt, flus, u l-oġol ifisser familja kbira, ifisser li ħajkollok merħla kbira, iċ-ċertezzi tal-ħajja. Allura l-poplu x'għamel quddiem l-inċertezza? Ħaseb xi ħaġa li minn għalih se tagħtih ċertezza, oġol tad-debb. U jgħid li jagħmlu l-oġol tad-debb u l-għada filgħodu qamu jitbaħardu, jixxalaw, jiskru biex jinsew, biex jaljenaw ftit ruħhom, biex jitaffu mill-peace tal-insecurity tad-deżert u tan-nuqqas ta' Mosè. Għodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom. Imma ħna għaliex nissugraw ma naħarbux quddiem it-pis tal-ħajja? Għaliex nissogra ma ninfixilx u ma nitħassibx iżejjed fuq l-affarijiet tad-dinja? Għax jien qawwi, għax jien b'saħħti, għax l-affarijiet mhumiex tal-biża'? Le, l-affarijiet huma tal-biża'. L-affarijiet huma tqal. Il-ħajja tqila, diffiċli. Is-saħħa, il-mart mhux tqejl, mhux diffiċli, u ngħid li diffiċli. Meta titlef xi relazzjoni mhux diffiċli, il-laħwiex diffiċli. Meta ma tafx se tagħmel quddiem il-ħażen u quddiem inġustizzja, il-laħwiex diffiċli. Int kapaċi telliba waħdek dejk? Le. Ma naħarbux u ma naħolqux oġiela oħrajn għax għandna l-xi ħadd li ġej fuq is-sħab li diġà rebaħ il-mewt u d-dnub. Għandna l-Mulej Ġesu illi huwa magħna. Għalhekk ma nitħassbux, għalhekk nissogra ma naħrabx mill-realtà tiegħi interjuri u esterjuri. Bħal meta konna żgħar f'ċerti kmamar tad-dar fid-dlam ma tidħolx għax tibża. Jekk ikollok il-ma miegħek jew missierek miegħek tidħol. Tidħol. Għax il-ma miegħi, għax il-pa ħdejja. U allura nidħol. Allura hemmhekk immur, inkella ma nidħolx waħdi, inkella naħrab niġri minn hemm. Niftakru f'dak illi Ġesu qal lil Marta meta qalilha Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwita fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi neċessarja. Marija għażlet l-aħjar sehem li ma jitteħdilix. Ġesu qed jgħid li taħrab kemm taħrab u tiffissa kemm tiffissa fuq l-affarijiet tal-ħajja dawk huma sehem li se jitteħidlek li xi darba jew oħra se titilfu. Serraħ fuq għażel sehem, għażel parti li ma tista' u ma jista' jeħodilek ħadd. Marta, Martin taħseb wisq u tinkwita fuq ħafna ħwejjeġ imma waħdi neċessarja. Marija għażlet l-aħjar sehem li ma jitteħdilix. Dik hija r-risposta li nagħtu aħna quddiem it-tħassib u l-inkwiet u l-biża' tal-ħajja ta' bnedmin li aħna fraġli u dgħajfa. Imma mbagħad Ġesu jagħtina r-risposta tiegħu. Issru u jitolbu il-ħin kollu. Ftit qabel ma qrajniex fis-silta tal-lum imma qrajnija fil-ġranet li għaddew fil-liturġija. Ġesu stedinna l-perseveranza jibqgħu sħaħ sal-aħħar u stedinna biex nagħtu xhieda fil-persekuzzjoni, nibqgħu faithful billi u nagħtu xhieda. Issa Ġesu jgħidilna issru fit-talb. Ibqgħu imqajmin għax f'relazzjoni miegħi. Li kieku mhux f'relazzjoni miegħu norqod jew nitatta. Tiftakru meta konna żgħar tisma' xi ħoss li jbeżżek u tagħti bil-kutri rasek, tagħti ħalli ma tarax. Nista' nibqa' mqajjem bil-wieqfa u bajnejja miftuħa għax qed nitlob il-ħin kollu. ċoe għax qed ngħix ħajti faqda ma' Ġesu.
Allura Ġesu qed jgħid li ejx kollox frabta miegħi. Ejx kollox fit-talb, fid-dialogu miegħi. Ejx kollox bħala okkażjoni ta' laqa miegħi. Qed taqa' ħajti, is-smawiet u l-art qed jitqalbu, qed jispiċċaw il-qamar u l-kwiekeb u x-xemx tiegħi, il-baħar donnu qed jiblani u l-mewġ qawwi żejjed. Kollox okkażjoni biex tgħix frabta miegħi. Allura biex ngħid hekk id-domanda li rridu nagħmlu mhijiex tant bħala nsara għaliex qed jiġruli l-affarijiet, kif se nagħmel u mhux, għaliex jien u mhux, kif ħansolvi l-kwistjoni. Id-domanda prinċipali tagħna li nsara kif se ngħix ma' Ġesu ir-realtà ta' ħajti. Kif dak li qed ngħix se ngħixu ma' Ġesu jew se jlaqqani miegħu. Din hi l-mistoqsija naħseb l-aktar nisranija illi nistgħu nagħmlu. Jien nista' ma norqodx, nista' noqgħod bajnejja miftuħa anke fid-dlam, anke xi qed nisma' l-ħsejjes li jbeżżewni għax il-mulej miegħi, għax hu jiġi, għax hu jeħles. Huwa għalhekk li nifilħu ngħaddu minn kull ma għandu jiġri. Huwa b'dan mod biss li tiflaħ tgħaddi minn dak li għandu jiġri. Huwa b'dan il-mod biss li se nelbu l-mewt għax ma' Ġesu. Huwa b'dan mod biss illi jiena flok ngħix aljenat ħajti kollha kapaċi niltaqa' ma' qalbi jew mar-realtà. Għax fit-talb, għax miegħu. U hemmhekk ninduna illi huwa miegħi. Infatti fl-Iskrittura kontinwament hemm din is-sejħa. Issru jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Pietru irqat ma flaħx tisar sija waħda miegħi u jidhirli min ixċerta x'insejt niċċekkja Mark jgħid u raqdu minħabba l-biża' li ħakimhom. Minħabba l-biża' torqod. Imma Ġesu jistedilna nistgħu nibqgħu imqajmejn, ma nafx fl-ewwel ittra lit-Tessalonkejn, ifirħu dejjem, itolbu bla qiegħda iż-żuħħaj lill-Alla f'kollox. Jew fl-ittra l-Efesin, itolbu dejjem fl-Ispirtu, b'kull xorta ta' talb u f'kull ħtieġa. Issru fih bla ma tieqfu. Issru fih bla ma tieqfu u jtolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Jew inkella f'ittra lir-Rumani kapitlu 13 waslet is-sija li intom tqumu min-nas tagħkom għax is-salvazzjoni tagħna hija eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum, inwarbu mela l-emil tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixraq bħal binar, mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrejt, mhux bil-ġlied u lejra, imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu u ħallukom il-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu, imma x'ilbisna lil Sidna Ġesu Kristu. Jew inkella Luqa f'chapter 18 jgħid għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtew. Ir-risposta tagħna għajnejna miftuħa għax ċerti minn Alla u l-fedeltà tiegħu, għax ċerti li Alla qrib li Alla jiġi. Għajnejna miftuħa għax qed ngħixu maqudin miegħu, ċoe għax qed nitolbu l-ħin kollu. U hekk tkunu tistgħu tifqu quddiem bin il-bniedem. Hekk il-mewt tiegħi u l-aħħar ta' żminijiet flok ħajkun għalija okkażjoni ta' biża' jew li fiha ninduna kemm ħlejt ħajti, ħatkun okkażjoni li noqgħod bil-wieqfa quddiem Ġesu. Bil-wieqfa. Bħal meta Jisu trid tara xi ħaġa, trid tara l xi ħadd u tqum bil-wieqfa. Bil-wieqfa bħal meta wasalt u qiegħed bil-wieqfa quddiemek. Bil-wieqfa bħal min donnu jrid jirċievi l-ewwel din il-miġja
f'malar nixtieq nirċivi kollox jien. Bil-wieqfa bħal meta tmur tiġri quddiem il-kju ħadd tkun l-ewwel wieħed int. Bil-wieqfa x'ċert li l-mulej iħobbok u kien miegħek u se taraħ miegħek illum. Bil-wieqfa b'dinjità għax taf li ma ħlejtx ħajtek u taf li jiex ta' faqda miegħu. Walek illum ejjew eżis inġeddu l-fidi tagħna fil-mulej li rebaħ il-mewt u d-dnub, fil-mulej li qiegħed imexxi l-istorja, anke meta donnu ma narawix hekk, anke meta donnu mhux hu li qed imexxi, anke meta donnu qed jittardja ma jiġi. U jew inġeddu l-fiduċja tagħna fil-mulej li qatt jaħloq smewwiet ġodda u art ġdida. Jekk is-sema u l-art issa qegħdin jaqgħu u jitqalbu, dan għax ġejjin smewwiet ġodda u art ġdida. Is-sema, l-Apokalissi jsemmi is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu u twildu u se jitwildu il-ġodda. U jew nitolbu il-grazzja illi nissugraw ma naħarbux u ma nitħasbux iż-żejjed għax nistgħu ngħixu fit-talb, għax nistgħu ngħixu faqda mal-mulej. Nitolbu l-grazzja li ma naħarbux, imma li f'kollox u kollox ikun okkażjoni ta' dijalogu miegħu u esperjenza tal-ħelsien u l-qrubija tiegħu. Issa sejrin nitolbu flimkien it-talba tal-missierna. Ġesurina li Alla huwa missier li jħobb, missier li jmexxi, missier li jħenn. Jew nitolbu biex nintelqu fidejh f'kull ċirkustanza li qed ngħixu bħalissa. U jew inkomplu nitolbu biex is-saltna tiegħu tkompli sseħħ fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tad-dinja. U għalhekk flimkien inkantaw. Missierna li inti fis-smewwiet jitħaddes l-isem tiegħek, jitħaddes l-isem tiegħek, tiġi saltatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema
f'kull qudiesa wara talba tal-missierna nirrispondu l-kol flimkien għax tiegħu jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Ejjew matul dan l-avvent tkun talba illi nirrepetuha spiss u ngħiduha aktar bil-qalb mis-soltu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Żmien l-avvent, żmien it-tama, żmien l-istennija tal-mulej li jiġi biex iżur mill-ġdid il-poplu tiegħu. Bil-mod ukoll nibdew induqu il-ferħ taż-żjara li hu diġà għamlilna fl-istorja, dik li aħna niċċelebraw fil-miliet. Imma intant matul dan iż-żmien tal-avvent ejjew inkomplu tassew inħejju l-qalb tagħna bil-kelma tiegħu kif għamilna llum din il-lezzja divina immexxija minn Don Noel De Bono għal dan l-ewwel ħadd ta' l-avvent. Infakrek illi inti tista' terġa' issegwi din il-lezzja divina kemm fuq il-Facebook u l-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Sadattant nfakrukom ukoll illi bħallum ġimgħa ikollna lezzju divina oħra għat-tieni ħadd tal-avvent. Sadattant nixtiequlkom minn qalbna ġimgħa sabiħa hekk kif noqorbu wkoll lejn is-solennità ta' l-Immakolata Konċizzjoni propju bħallum ġimgħa. Fil-fatt nfakkar illi fil-Gżejjer tagħna Malta Għawdex fuq talba wkoll tal-Konferenza Episkopali Maltija minflok it-tieni ħadd tal-Avvent se tiġi ċċelebrata propju fil-jum tagħha ta' 8 ta' Diċembru is-solennità tal-Immakolata Konċizzjoni. Min qalbna nirringrazzjawkom u natukom il-lejla tajba.